Dokumentarju ġdid se jieħu lit-telespettaturi lura fi żmien biex jirrakkonta kif żviluppat is-sistema tas-sigurtà soċjali f'Malta matul dawn l-aħħar 70 sena. Il-produzzjoni li damet madwar sena biex tlestiet saret bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet li jfakru s-70 anniversarju tas-sigurtà soċjali f'Malta. Id-dokumentarju huwa bbażat fuq riċerka estensiva li tinkludi 23 intervista ma' ex-politiċi, ex-ministri u ex-prim ministri miż-żewġ naħat tal-Kamra ta' Rappreżentanti. B'kollox inġabru madwar 30 sija ta' filmati ta' intervisti li permezz tagħhom tingħata perspettiva storika dwar l-ħsibiet politiċi, l-ideoloġiji u d-deċiżjonijiet li waslu għal riformi ewlenin li sawru s-sistema tas-sigurtà soċjali f'Malta. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Politika Soċjali u l-Familja Mark Musu spjega li għalkemm qed jiġu mfakra 70 sena ta' sigurtà soċjali, l-ewwel forum ta' għajnuna soċjali f'Malta jmorru lura ħafna aktar minn hekk. Imma 70 sena ilu kien hemm żewġ liġijiet importanti, kellek il-liġi dwar l-assigurazzjoni nazzjonali li allura wittit it-triq għal sistema kontributorja tal-pensjoni u l-benefiċċji kontributorji u kellok ukoll il-liġi tal-assistenza nazzjonali illi kienet tipprovdi benefiċċju lil persuni li ma kellhomx mezzi. Mbagħad matul is-snin iddaħlu diversi riformi oħrajn deċennu wara l-ieħor, amministrazzjoni wara l-oħra, illi naturalment komplet tkabbar u ssaħħaħ is-sistema tal-welfare pajjiżna. Żied jgħid li matul il-produzzjoni sar sforz biex id-dokumentarju jkun kemm jista' jkun oġġettiv filwaqt li jagħti prominenza lil kisbiet ewlenin tas-sistema tas-sigurtà soċjali. Esprima tama li l-produzzjoni sservi bħala mezz edukattiv biex il-pubbliku jifhem aħjar kif żviluppat din is-sistema matul is-snin. Huwa ringrazzja wkoll il-PBS għall-opportunità biex dan id-dokumentarju jixxandar. Il-produzzjoni li hija maqsuma f'żewġ partijiet se tintwera fit-23 u fit-30 ta' Lulju fuq TVM Plus, filwaqt li ż-żewġ episodji se jixxandru wkoll fuq TVM fit-2 ta' Awwissu.